Servizz għoża li għajn tfajliet taħt 18-il sena jkomplu l-iskola u jaffaċċjaw ir-realtà li nqabdu tqalf ta' Bikrija qed jara medja ta' 70 każ fis-sena. Melanie Bonavija li taħdem ma' dawn it-tfajliet spjegat li dawn jibdew jingħataw dan is-servizz wara li jkunu ġew referuti. Tajjeb, madwar sena nista' ngħid li bħalissa tivarjaw isu bej 60 u 70 fis-sena. Il-każijiet ovvjament li jidħlu lilna bħala servizz għoża. Aħna naraw tfajliet minn 18-il sena l-isfel u jkunu dawk it-tfajliet kollha jkunu ġew referuti għandna minn modi differenti, ġifieri kemm mill-iskejjel kif ukoll mill-isptar jew anke b'mod personali ġieli jċemplu għall-għajnuna. Dan is-servizz joffri programm iffukat fuq l-isfidi li tiffaċċja tfajla li sessirhom ta' età żgħira li jinkludi lezzjonijiet prattiċi fuq it-trobbija ta' tfal, tqala, relazzjonijiet u l-maniġġar tal-flus fost oħrajn. Bażikament hawnhekk isiru lezzjonijiet differenti fejn tfajla titgħallem fuq trobbija ta' tfal, fuq prevenzjoni fejn jidħol mart jew mart trasmess mod sesswali, fuq relazzjonijiet, jitgħallmu wkoll social skills u noffru wkoll seminars differenti minn professjonisti differenti, jisu fejn aħna nippruvaw nolqtu b'mod holistiku il-bżonnijiet ta' tfajla. Ikun hemm każijiet fejn it-tfajliet minorenni għaliex jinqabdu tqalf ta' Bikrija jispiċċaw bla sostenn mill-familja u f'xi każijiet anke bla saf fuq rashom. Mhux biss qabel il-ħlas, iżda anke meta jkollhom it-tarbija jkunu jistgħu imorru fiċ-ċentru għoża flimkien ma' trabi tagħhom. Studju li sar mid-Dipartiment tas-Saħħa juri kif bejn l-2011 u l-2015 kienu 274 tfajla minorenni li nqabdet tqila. 236 kienu qed jattendu skola tal-istat, filwaqt 38 kienu studenti ta' skejjel indipendenti u tal-Knisja. L-uffiċjal edukattiv tal-PSD, Stephen Camilleri, sostna li meta wieħed jgħid li l-numru huwa akbar fl-iskejjel tal-istat minħabba nuqqas ta' edukazzjoni, ikun qed jagħmel argument infondat. Jien naħseb min jgħid hekk mhux konxu ta' dak li hemm fis-sillabu tal-PSD, dak li jsir fil-klassijiet u dak li jsir fl-iskejjel. Anki l-għalliema tagħna jieħdu training matul is-sena kemm minn naħa minn dak li norganizzaw aħna u anki dak li torganizza l-Association tal-PSD. Lezzjonijiet tal-PSD jingħataw sa mir-rabà sena u jibqgħu sejrin sal-Form 5. L-istudenti tal-primarju jingħataw ktejjeb li permezz ta' stampi u eżerċizzi jgħinhom jifhmu aktar dwar ir-relazzjonijiet u s-sesswalità. Aħna nibdew mill-primarja, nibdew minn year 4 propja fil-PSD u nitkellmu fuq diversi aspetti, fuq kif tieħu ħsieb tiegħek innifsek, xi tfisser li inti ikollok relazzjoni ma' ħaddieħor, fuq stereotipi, fuq kif jinbidlu tfal differenti, ġifier tifel u tifla, nitlu wkoll fuq abbuż. Mbagħad ovvjament skont l-età inkomplu niżviluppaw daw it-temi sal-Form 5 bażikament. Matul il-lezzjoni permezz ta' kit apposta, l-istudenti tal-Form 5 saħansitra jitgħallmu kif jilbsu il-kontraċettiv filwaqt li jitgħallmu dwar il-miżuri kollha ta' prevenzjoni tal-mart.